sera ta' tajba ziz telespettaturi, għaddej bl-aħħar preparamenti, ċis preter fjur di vita l-esta unek, sabbix nil-qahdejja l-mistidna tal-lejla, l-għu nletta darbohra grazzi tal-lina għattu mija, idejn f'dan il-ħin tkunu ek b-mod puntual qoddim il-television t-stennowna sabbix nibdow, pero fuq kollox tkunu għadin u koll t-stennow il-mistiden jew mistidna tijaj. Il-lejla l-mistidna tijaj hija kantanta l-aħħar li rajnija fil-Multa Eurovision Song Contest kien fl-2000 U seba, 11 xahar ilu saret omma l-ewwel darba. Nil-qahdejja lill-Annabelle Vella. Nsellimlek Annabelle. Kif int? Okej, mhux ħażin. Sena ta' tajba. Jiena tajjeb ħafna nintroduċik Nelly Annabelle. Marra tajnija biha for a change. Sawa tagħmel aħjar. Sinja li komda. Iju, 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 tkun kozi kozi era. U dejjem murajnija biha dal-ħin. Kif int Annabelle? Okej, mhux ħażin grazzi. Isma, fatt interessanti dwar il-ġurnata tal-lum fil-fatt li huwa 12 ta' Ġunju. Eżattament fl-1900 kelli niktibha di, eżattament fl-1929 fil-ġurnata tal-lum kienet twildet Anne Frank. Tiftakar id-djarju ta' Anne Frank l-iskola. Tiftakar id-djarju ta' Anne Frank kuna nistudjah l-iskola. U niftakar vera kien impressjonani għaliex meta kienet kitbet id-djarju kien fi żmien kienet teenager u kien żmien l-istess żmien li aħna konna qegħdin nistudjaw dan il-ktieb. Ekku. U niftakar kien impressjonani ħafna, kont kien u naqra emozjonanti, anke l-istorja tagħhom bad kif spiċċatu. Taf kif iġelek tirringrazzja wkoll li ġejna flera li ġejna. Mhux hekk u x-realtà differenti kienet tgħixi. Kieku għadha ħajja llum għalqed 89 sena. God bless. Anne Frank. Jennifer, ma xmien fejn ġibtu. Annabelle. Jgħidu l-ħafna affarijiet, bigejla, Annabelle. Annabelle, ma xkif sibt f'Jennifer. Mhux probabbli għax rajt il-film għadha make up artist Jennifer. Għandi bżonn nkun naf tid-dettalji sabiex nirreġistra. Isem ukun jom. Annabelle Vella. Annabelle Vella, però qabel kon Debono. Kon Debono, Nini Debono. Mhux Debono. ħana laq 5 snin, f'Diċembru. Mill-ewwel rajt tiffirma na bella. Mola, mola, vella. Vella. Vella faċli, u għem minn Debono. U iktar komuni fil-verità, vella. Il-raġel ma jħux gos ma ta' tajdu. Ma jħurġax, bjaf. Data ta' twelit. 5 ta' settembru 1988. I mela dis-sena ta' laq 30. Ħat iċċelebra bil-kbir? No comment. Fejn inti mwilta? Pieta. Ot il-Melliħa. Residenti il-Melliħa. Ekku. Professjoni. Allima. Allima? Iva. Tal-lima suġġett. Allima tal-computing. Tal-computing? Iva, u l-ICT. Għara, ma konċi namlek. Ma konċi namlek IT geek li l-ek jien, għara. Min, fil-sens minni IT geek, jien hobbu ħafna suġġett u irraġuni għalfejn għazilt li nallem il-computing u għan, għaxi għu suġġett li dajem jimbidel. Allura huwa interessanti immens, mhix dik ix-ħaġa li għadhom staġnatu qed tgħallem dejjem l-istess ħaġa. Imma jien kont nimmaġinak iktar tgħallem xi Franċiż jew Spanjol ma nafx għalfejn. Inħobbhom tal-lingwi ġifieri, imma dejjem kien jinteressani ħafna iktar il-computing u l-fatta kif jaħdem minn ġewwa. U jogħġobni wkoll għaliex anke waqt il-lezzjonijiet it-tfal tista' titgħallem anke inti minn għandhom. U llum il-ġurnata. Llum il-ġurnata ekku, it-tfal imrawmin fit-teknoloġija, allura. Jennaħom it-tfal ta' ħuti isom sponza. Mhux hekk, ekku, ekku. Però meta jkollok problema d-dar imbagħad fl-affarijiet tat-teknoloġija. Leħi dak inħalli fidejn xogħol. Fidej ir-raġel. Nieħu ksib ta' affarijiet jiena, mhux le. Imma mbagħad hu għandu l-affarijiet tiegħu allura u jaf kif jinnaviga ma mhux neħel xi ħaġa jiena li kisser xi ħaġa allura. Eżatt, nagħmel bħal Pilatu naħseb l-idejja. Annabelle l-aħħar li rajnik fil-Multa Eurovision Song Contest fis-sena 2007. Sewwa. X'kien? Ma rajnik x'iktar. Mela, is-sena ta' wara kont lajt kif qed inti ma' Morena. Kien hemm drabi rġajt provajt però ma ddejċ għall-finali. Imma ifhem il-prijoritajiet fis-sens għamil żmien f'ħajti l-prijorità kien li nħossem fil-Eurovision. Fil-Malta song biex niftehmu u I mean ħadsem darbtejn tlajt ma' Morena bla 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 għadda żmien però jisni iktar qed nifokussa fuq affarijiet differenti għandi l-familja ovvjament għandi t-tifel mhux qed ngħid qudiem ma nerġax noħus hemm però jisa l-fjamma taf kif jisa tkun tmewmet. Baxxiet naqra. Eħed, baxxiet naqra żgħira. Fl-2008 ma' Morena kontu mortu s-Serbja. Eżatt, Belgrade, ekku. Belgrade. F'intervista li kellha Morena miegħek kienet irrakkontat li dik is-sena ċertu paparazzi u ċertu gossip magazines bdew jgħidu li kien hemm xi storja ta' mħabba d-dejja bejn Morena u l-kantant Russu Dima Bilan dak iż-żmien kien hemm. Jien kont smajta din, però nista' nassigurlek li mhux vera, ġas gossip. Le, le, mhux hekk le gossip żgur kien. Iva, niftakar kien hemm kienu kitbu xi ħaġa fuq magazine u għamlu ritratti tagħhom. It-tnejn, eħe, niftakara din. Ek, kif tirrakkuntat dik l-esperjenza? Kif tħares lejt tal-Eurovision? Tal-ġen, ħajlek għalfejn tal-ġen, għaliex jiena bħala backing vocalist kont
mort kullum kien kull ġifir intervista, kull press conference, everything. Imma ma kellix il-pressure li kont jiena l-kantanta. Tifhem allura. Toħda naqra iktar easy. Toħod iktar light li jonka tmur party, su hekk, tifhem u d-dur kullum kien. Is-sena li għaddiet il-kanzunetta ta' Claudia kien tibqa' Filip. Eżatt. Kellek l-opportunità li tmur, però fl-aħħar naqra nbidlu l-pjanijiet. Jiena kelli 33 weeks pregnancy, ġifri qegħdin ngħidu kelli qisu dawk is-seba' xhur. U ovvjament il-ginekologu tiegħi ma ħallinix immur, għalli l-aħjar ovvjament. Ma suġġerilekx, ovvjament it-tarbija tiegħi tiġi l-ewwel u bqajt hawnhekk marrum ovvjament. Tom, illum għandu 11-il xahar. 11-il xahar. Kif inhu bil-lejbi għal imqareb? Alright, alright. It's okay. Bil-ħar. Għax meta kien għadu żgħir kien. Mux iqum tikka zaħira bil-lejl, taf kif kien għadu jisu ftit zaħira klingi għadu, ta' sissa ġifiri, imma kemm inni li t-irġaħt għal-tura xol jisu kalma ftit, reġan. Kienet diffiċli biex tħal fil-rutina ta' xol? Iva kienet. Kienet diffiċli għaliex, jina għamilt jisni seba xol dejjem ma' t-tifel. U s-saf daqqa wahd, mbatt ovvjament kelli nitħallura xol. Realta differenti għaliex jien naħdem ovvjament mal-gvern ġo state school għallura, mur ġo skola fejn jisni ma' tanċ konna f'ħafna nies, ħallejt il-. Għandu kollox. Għandu kollox ġdijt, għet t-fem, ġifiri om. Edda ġo post fejn ma tanċ tafdaq sek nis. Pero l-lum il-ġurnata. Għet t-ħos feeling li bkejċi naqra. Bkej, jim ma tanċ nibki minn jaf, li ma tanċ jinx wahda naqra softi, imma jisum bad bit-tif. Kollu kissir naqra softi. L-affarijiet jimbidlu. Iva, jimbidlu, jimbidlu l-affarijiet. Isma, u l-ewwel lejla ħallejtu ħorajkom, meta mortu x'imkien. Iva, xon tani sorpriża morna weekend Venezia. U raġuni li kienet sorpriża hija li jiena ma xtaqx kien ilu jgħidli xi darba nsifru ta' mqar immurru jumejn x'imkien kont ngħidlu mhux se nħalli t-tifel warajja ma tarax. U niftakar anke l-airport u mbagħad aċċettajt ovvjament mhux se ngħidlu lew. Taf kif weekend Venezia u niftakarni l-airport ma li wasalna biex taxxa id-dinja kien hemm koppja ħdejna b'tifel kemm kellu. Sitt xhur u ħin kollu naħseb fit-tifel. Imma mbagħad għaddiet I mean u kien ġifieri kien weekend tal-ġenna. Ikollok bżonn anke bħala inti bħala r-relazzjoni tagħna taf kif għax aħna ħin kollu dejjem bit-tifel, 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 allura aħna naqra break. Però Annabelle qabel it-twelit tat-tifel vjaġġajtu ħafna inti wxu. Iva, iva, vjaġġajna. Dorna aħna dejjem kien il-pjan tagħna, pjan speċi li qabel ma jkollna tfal ovvjament. Minn duru ftit u nsifru. Hawnhekk qegħdin naraw xi ritratti, hawnhekk qed narawkom Vegas, hawnhekk naħseb x'imkien eżotiku. Mela, hemmhekk il-Maldives. Konna mor għamilna ġimgħatejn il-Maldives, iva, dik kienet fil-bucket list tiegħi, dik l-Amerika morna San Francisco, l-Amerika dorna morna New York, tlajna l-Kanada, morna Grand Canyon, morna Las Vegas, morna Los Angeles. Mill-pajjiżi kollha li mortu kieku jkoll intik biljett issa biex terġa' tmur fejn terġa' tmur. Il-Maldives bħalissa. Veru, biex tirrilassa. Biex nirrilassa. Għax kienet ara aħna minna qisu 8 tiegħi hemmhekk. U vera ħadna pjaċir. Tmintim tirrilassa. Annabelle, semmejna li inti għallima, però inti għallima wkoll tal-vuċi. Iva, iva, iva. Temmen li hemm meta attfal li huwa kmin wis meta għandhom jibdew kantaw jew le? Mhix għax nemmen jiena bħala għallima personali nippreferi mit-tfal nibdihom ġifieri meta jisaqsuni nibda qisu ta' seba' snin tmien snin. Illa li x'ċerta teknika naħseb li meta tfal ikunu iżgħar. Naqra diffiċli mhux ħatellimhom ċerta teknika, apparti minn hekk ħafna minnhom ovvjament ikun għadhom żgħar, tifhem ġifieri. Però jien nippreferi jkollhom dak is-seba' tmien snin il fuq. U hemm limitu ta' meta tista' tibda tkanta? Le, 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 m'hemmx limitu. Aqqas jiġifieri se jkollok 50. Jiġifieri jien li għandi 33 nista' nibda nkanta. Eħe, tista' tibda ma jfissirx li se tirnexxi ma tista' tibda. Però jiena ngħidlek għandu minn hawnhekk ħalli niġi ħdejk għax tajb li ngħidu li għal dawn l-aħħar 9 xhur ejja naqaf in-nofsar Anneli għal dawn l-aħħar 9 xhur kemm ilu għaddej prime time dejjem provajt. Kif taqbattejt, nuri il-talent tal-kant tiegħi, eżatt. Issa llum illum għandna bżonn naqtaw hekk it-talent u x'qiegħed hemm jew le tajjeb. X'għan nagħmlu? Nippruvaw naqfu kill-warm-up. Nippruvaw tlaqna. Mela, ħanippruvaw, ħan nagħmlu. Ħan ngħidu mo. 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 Ma ħamlu mom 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 mom. Mom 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 mom. Zit waħda. Le. Mom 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 mom. Mom, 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 mom. Mux ħazin. ħanem l-wahra. Mom, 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 mom. Mom, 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 mom.
طلعنا نقرا بدلاوت نكنو سو بطلعنا زيرا مش هزيك انت حسب انت بزون نقعد الشبلينة ونقطع قلبي مش دي الشبلينة عندك بزون ودنا جديدا دك دفريش لبش الجيبة أنا شتي لا بس نقرا لي أنت يلي مش تقبري دا بس نقرا لي أنت شيء هتقبري دا يا مرشة يدولي ينسيدك شيء دازيك أسمعتك يا حسرة أنا بالغرس هفنا تالي جاي تلتعمي إلينا عندك فيتر غاليزار عليك نفلت وزا هفنا الفوجي وعليك عليك غرسي على الفالدة بوستلز عليك هم نمرو تا برودوت تفالدة سابش تكون تستاتوزهم في الحية تا كل يوم تياك كيف كل غرسي على كي فيسبا għalik għanna numru ta' trattamenti sabiex tmur tirrilassa kivi meta tixtieq inti hekk issib ġurnata forsi f'xifti ħin għalik innifsek sabiex tirrilassa. Grazzi għal Perspigard ukoll għandna diversi prodotti għalik sabiex tużhom fil-ħajja ta' kuljum tiegħek kif ukoll fl-aħħar iżda mhux linqas grazzi għal The Blue Shop Handmade Italian Fabric għalik għandna rigal sabiħ kulurit li żgur dan l-istaġun tas-sena ser tieħu gost tużaħ. Użżow u maċċessorji oħra li tkun libsa inti. Grazzi ħafna, thank you. Grazzi u s-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ta' kuljum inħeġġiġkom sabiex tagħmlu like il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonniġi diversi kompetizzjonijiet għaddejjin fost l-oħrajn. Illum għandna kompetizzjoni li tkun miġuba lilkom grazzi għal Nika Keratin Treatment fejn qegħdin inħeġġukom sabiex tinnominaw lill-hairdresser tagħkom sabiex tkun rebbieħa flimkien magħkom ta' diversi prodotti Nika. Idħlu fil-paġna ta' Facebook, ittegjaw il-hairdresser ta'kom, nafu li tħobbuhom ħafna lill-hairdressers ta'kom u għalhekk aħna qegħdin nistennawkom li tinnominawhom sabiex huma jkunu rebbieħa flimkien magħkom. Aħna ħanqfu għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ikun il-ħin sabiex nilabu kontra 30 sekonda. Eqpa' hemmhekk. Prime Time jirringrazzja lil Makeup Factory. High-end makeup. Great deals every day. Crea. Marks & Spencer, Jennifer Demek, the makeup artist. Deco Galleries, your colors, your wall, your life.